Karfina mulea lishtrifna I dawletihek والفرج talqlub Hennalina ufnis mekehlisna Milsarat li jarrabna fi dnub Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Id-din fi żmienek sabiħ tar-Randan li wassalna għaċ-ċelebrazzjoni tal-glorja ta' Kristu bil-qawmen tiegħu. Għax għal-40 jum niċċelebraw il-mixxa lejn il-qawmen tal-mulej u mbagħad wara lejt 50 jum niċċelebraw il-glorja tal-qawmen. Għalhekk huwa perjodu twil sabiħ għax il-mulej jurina imħabbtu kif nisimgħu fil-Vanġelu tal-lum. U biex niċċelebraw kif jixxaq dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra taħtijietna. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Int kollok tiba mal-mitimbin Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-qudisa li nofruha għal Marija Grazzja. Nitolbu. Reġġalna lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ lil ruħna bit-tagħlim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għajt lil ġema kollha ta' Awliet Iżrael, għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien, il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux f'xulxin, la tafilħux b'ismi fil-gideb. Lanqas ma għandek iż-żeblaħ li l-isem Alla tiegħek. Jiena il-mulej. La taħqarx lil-għajrek u lanqas tisirqu. Iħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħitx li trux u la tqiegħed f'ixkil quddiem l-agħma imma tibża minn Alla tiegħek. Jiena il-mulej. La tawwiċ fil-ħaq li tagħmel, la tħares lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lill-kbir għal wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmurx ixxerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demmajrek. Jiena il-mulej. La tbejjitx lil-ħub f'qalbek, imma lil-għajrek wissieħ u erġa' wissieħ bit ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal uliet niesek, imma ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nħajr lil-Alla. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u taħt il-ħajja. Ix-xita tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja.
il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb, il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. ħajkunu milquha quddiemek klim fommi u ħsieb qalbi mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inqumu għall-Evanġelju. Kristu, gloria u tifrek Kristu. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha li hu jifridhom minn xulxin bħal marraj jifred in-naċ minn il-mos, in-naċ qiegħedhom fuq il-limin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna tal-ħajjejt għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġusti u jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnek barrani u lqajnik, jew eri u libbisnik? Meta rajnek marit fil-ħabs u ġejna nżiruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għaliex jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma labbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma wqafniex miegħek? Imbagħad iweġibhom u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawk iż-żgħar tiegħi anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Kemm huma sbieħ is-siltiet tal-Iskrittura matul dan iż-żmien tar-Randan, għax huwa żmien ta' grazzja. U llun jimlina b'tama kbira għaliex jgħidilna Ġesu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b'wirt is-saltna tas-saltna li tħejjejt għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Din hija l-wegħda u dak li wiegħed Alla iwettqu. Aħna iddestinati għall-ġenna. Din hija
ix-xewqa tal-Alla u dan Alla jagħmel kollox biex jitwettaq. U fl-ewwel qari semmilna wkoll li aħna kunu qaddisin għax jien qaddis. Allura din hija t-tama tagħna li nkunu qaddisin. Imma xi ħadd forsi jgħid xi trid tagħmel biex tkun qaddis? Jew x'inhi li min hija t-triq li toħodna l-ġenna? U Ġesu anke l-ewwel qari jgħidilna. Biex nieħdu bwirt is-saltna tal-Alla fil-ġenna għandna triq indikata dak li qalilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Jgħidilna dak li għamiltu jew ma għamiltux mal-proxmu ma għamiltuhx miegħi. U fl-ewwel qari smajna lista kif din l-imħabba tal-proxmu għandha tkun. Li ma tgħix, ma titkellemx kontra il-proxmu, ma tikkondannax u l-bqija. U Ġesu hawnhekk l-istess. Semmilna kif għandna nkunu qrib il-proxmu tagħna u din hija triq għall-ġenna. Jien naħseb ħafna minna żgur li nixtiequ nkunu l-ġenna għax kieku għalfejn qegħdin hawnhekk. U naħseb ukoll ħafna minna nippruvaw ngħixu din il-karità li għamilna Ġesu li nkunu qrib ħutna, nkunu qrib dawk li għandhom bżonn l-imħabba tagħna, l-għajnuna tagħna. Imma naħseb mhux dejjem biżżejjed għax iktar ma nħobbu lill-proxmu, iktar inħossu il-maħfra ta' Alla, inħossu l-imħabba kbira ta' Alla u nkunu nies ta' tama li sejrin fuq it-triq it-tajba lejn il-ġenna. Hawnhekk jien nara dan il-pjan ta' Alla. Qabel il-ħolqien tad-dinja dan il-wirt kien imħejji għalikom. Mena Alla kif konna nitalmu fil-katekizmu meta konna tfal, Alla ħalaqna xi ħobbna u jrid li aħna nħobbuh dejjem. Ejjew speċjalment dan iż-żmien tar-Randan inħeġġu iktar din it-tama li għandna. Nafu li minnu il-port tas-salvazzjoni tagħna li hi l-ġenna u t-triq li tieħodna lejn il-ġenna hija l-imħabba lejn il-proxmu. U dan jekk nagħmluh permezz tal-għajnuna li tagħtina l-Knisja tal-liturġija speċjalment aħna li niġu nisimgħu l-quddiesa, li nisimgħu l-quddiesa bil-mezzi soċjali. Dawn huma mezzi biex niftakru fejn sejrin u jagħtina l-kapaċità li nażlu dejjem it-triq ġusta li toħodna il-ġenna. Ħuti eżies, issa huwa żmien it-tajjeb, issa huwa l-jum is-salvazzjoni. Nitolbu lil Alla biex nilqgħu l-grazzja tal-fidwa billi nitħarġu bl-emejjel taħnina maħutna aħna u nitolbu ngħidu ftakar fina Mulej għax aħna ulidek, ftakar fina Mulej għax aħna ulidek. Għal dawk l-insara li qed joffru ħajjithom għas-servizz diżinteressat tal-foqra tal-morda l-iktar fil-pajjiżi tat-tielet dinja nitolbu ftakar fina Mulej għax aħna ulidek. Għall-istituzzjonijiet tal-ġustizzja biex is-servizzi li joffru lill-komunità ċivili jgħidu qabel kollox il-ħarsien tad-dinjità tal-persuna umana nitolbu. Ftakar fina Mulej għax aħna ulidek. Għal dawk li jinsabu fil-ħabs biex meta jerġgħu jakkwistaw il-libertà ikunu ffurmati bħala ċittadini onesti u responsabbli nitolbu. Ftakar fina Mulej Għalina l-koll hawnhekk u dawk li huma moqogħdin magħna permezz tat-television jew mezzi soċjali biex ngħixu dan ir-Randan
bi spiritu ta' servizz lejn ħutna fil-bżonn, l-aktar b'mejjel ta' karità ma' dawk li għandhom bżonn il-ħnina tagħna nitolbu. Ftakar fina u lejk għax aħna u liek. Għal benefatturi ta' dan is-santwarju, għal dawk il-kollha jitolbuna biex nżommuhom f'talbna, għal morda u għal irwieħ ta' kulħadd tagħna l-koll nitolbu. Ftakar fina u lejk għax aħna u liek. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli, preghiamo perché il Signore oggi ci ha ricordato qual è il porto della nostra salvezza, che è il paradiso, e nel frattempo ci ha indicato anche la strada che ci porta alla salvezza eterna. Preghiamo, nitolbu. Ftakar fina u lejk għax aħna u liek. Irresqu it-tal personali tagħna. Ħenna lina għax aħna wlidek li nerfgħu għajnejna lejk is-sit tajjeb tagħna u fawwarna bid-don tal-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-art u xorri bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-imbita din nofrulek, frott għaddili u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Il-għamu lej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlaqna l-maħfra u l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukkalli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej misiera għaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnattfu ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid bħala wliedek u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawetu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, nxandu bil-fer għaw mettijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħajra xoġbuk tilana għawn u dimek biex nadu. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna bġisewijiet, li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' d-dinja kolla, u għettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Francesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu għaddis kollu tijek. Ftakar Marija Grazja li joġbok is-sejħila għal għandek minn d-dinja. Ftakar fħutna dak li raqdu bit-tama tal-għawmin, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu fidi kif għallimna Ġesu, missierna li jinti fismawek, jitqaddes ismek, tiġi sardnatek, ikun li tritin kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naffru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġrib, iżda ħelizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tijek il-paċi li żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tijek inħallilkom islem natikom islem tijek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatina slem u laqda li jinsrit fija, int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxejn. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħna neħħi l-nubet tad-dinja. Ħaruf tagħna li tneħħi l-nubet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tagħna li tneħħi l-nubet tad-dinja għadina il-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tagħna li neħħi l-nubet tad-dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Neżajt mill-ġmiel u l-majesta
baxxejt rasek b'umiltà minn dawk stess sofrejt il-għattu tant ħabbejthom fuqek stess nubiti rifħajt meta mittu irixu xtajt jivassal tanin fuq l-art fis-sema min qalbi rrit inqimek u mulej bimħabti rrit inqimek u feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittint waħdek bis ħajtek tajt biex li bis leħni nħolli lejk Ġesu irrid inqimek Eżajt bil-ġmil u l-majestra baxxejt rasek b'umiltà min daw stess sofrejt iħlaqtu tant ħabbejthom fuqek stess dubiti rifħajt meta mittu irixu xtajt jivassal tanin fuq l-art fis-sema min qalbi rrit inqimek u mulej bimħabti rrit inqimek u feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mittint waħdek bis ħajtek tajt biex li bis leħni nħolli lejk Ġesu irrid inqimek Nadurawk o Ġesu imberkuk. Gloria al Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kif bidu s-sam dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li din it-qarbina mqazza kull għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni, kemm fil-ruħ u kemm fil-ġisem, biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan ta' ruħna ikun sħiħ bi Kristu Sidna. Qabel ma nħorġu mill-hawnhekk u nirċievu l-barka tal-mulej, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu biex turina dejjem din it-triq li jurina Ġesu li twassalna għandhom fil-ġenna, speċjalment bl-opri ta' mħabba lill-oħrajn. Sima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlabalina mit-inbit, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salib imdhen ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha. Nifed sejf il-mikne